Lena Malta hija waħda mis-suċċessi ta' dan il-gvern, frott ta' deċiżjonijiet bil-għaqal, suċċessi li l-effetti tagħhom qed jinħassu mill-poplu Malti u Awċi. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista b'reazzjoni għar-rapport ta' Standard & Poor's kien innotat kif minn Ena Malta bdejn ta' aktar minn 800 miljun euro u morsa finanzjarji għall-gvern, illum l-Ena Malta qiegħda tagħmel qlieħ u toffri serħan il-moħħ lill-impjegati. Il-Ministru Michael Farrugia nnota li l-familji u n-negozji gawdew minn traħħis fil-kontijiet tad-dawl u warja iktar nadifa, kisbiet li kieku għall-Partit Nazzjonalista ma kinux jaslu. U riżultat ta' ekonomija b'saħħitha il-gvern qed ikun possibbli li jagħmel il-bidliet kollha neċessarji, it-tisħiħ għal familji Maltin u Awċin, ir-riformi fejn għandhom x'jaqsmu il-pensjonijiet, nidentifikaw u nkomplu ngħinu l-istudenti u anke s-sostenibilità ġewwa pajjiżna ta' welfare state fejn ħankomplu nsostnu li s-saħħa tibqa' b'xejn, l-edukazzjoni tibqa' b'xejn u s-settur tas-sigurtà soċjali u l-pensjonijiet ikunu assigurati għal 20 snin li ġejjin. Ir-rapport ta' Standard & Poor's huwa konferma li reġa' hawn il-fiduċja fl-Ena Malta u jindika li politika differenti tista' tbiddel it-triq pożittiva li qabdet l-Ena Malta. Id-deputat Laburista Charles Monjon qal li referenza hija għal kap nazzjonalista Simon Busuttil li huwa garanzija li jreġġa' l-arloġġ lura. Busuttil li bl-aġir tiegħu wara biċ-ċar li ma jaqbilx mal-kontijiet orħos mal-enerġija nadifa u li l-ekonomija tkompli tikber. Barra minn hekk ukoll għandna il-Google Group, il-famuż Google Group li huwa tal-Partit Nazzjonalista mażulin tagħhom flimkien mal-Ministru Tonio Fefe qed jgħidulu isma' il-politika tal-enerġija li għandu l-gvern hija politika tajba. Aħna m'għandniex politika, ma nafux kif sa noqgħdu nittakkaw fuq il-politika tal-enerġija għax m'għandna l-ebda politika oħra. Naħseb l-għażla tal-poplu ħajkun dan fejn għandu gvern fejn wettaq politika li tagħti r-riżultat jew inkella jirriskja li dak li għamilna nerġa' jmur lura u nerġgħu nirreġgħu l-arloġġ lura għal tariffi għolji u Ena Malta li tkun pis fuq il-pajjiż.